L-Ajruport Internazzjonali ta' Malta ħabbar bi gburija li bħala medja ta' kuljum fix-xahar ta' Lulju għaddew minnu aktar nies minn kemm jgħixu f'San Pawl il-Baħar. Għal dan meta ħabbar ir-riżultat għal Lulju illi reġa' kien wieħed b'saħħtu bżieda sostanzjali ta' passiġġieri fuq Lulju tas-sena li għaddiet. Ix-xahar li għadda waslu fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta 798,453 persuna. b'25,700 passiġġier kuljum dan ifisser żieda ta' 5.6% fuq l-istess xahar is-sena illi għaddiet. F'31 jum kien hemm aktar minn 5,003 movimenti ta' ajruplani li jfisser tluħu nżul għal u minn dan l-ajruport. Ir-Renju Unit kien l-akbar suq li minnu ġew passiġġieri b'179,738 passiġġier. Segwew passiġġieri mill-Italja għalkemm l-akbar tkabbir b'żieda qawwija ta' 18.2% kienet mill-Ġermanja. Żiediet qawwija minn Franza u Spanja kienu nnutati wkoll. Fiumicino f'Ruma kien l-aktar ajruport li minnu ġew u marru ajruplani. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.